U hemmhekk rajna anke l-Alfred Zammit qed jipprattika s-salmaġija wkoll. Nammetti li iġibu li d-bissima dawn il-klips. Intant, nfakarkom ukoll li jekk tidħlu fuq il-Facebook page tagħna hemm ritratt li tistgħu tagħmlu like u share u tkunu wkoll qegħdin tidħlu biċ-ċans illi terbħu weekend break jew rigali oħra ġentilment naturalment mogħtijin mill-produzzjoni Kalamita. Hemmhekk qegħdin taraw li leva tittanta lir-raġel bit-tuffieħ llum ma minn iħnaq differenti ritratt. Mela, se nkomplu għaddejjin bil-programm tagħna tal-lum u l-ewwel mistieden illi mija għandi fil-programm illum waqt il-programm Kalamita tal-lum f'tandira dejjem diretta nilqa' miegħi lil Matthaeus jew Matthaeus? Matthaeus Grasso. Matthaeus Grasso se jkellimna illum fuq propju l-introduzzjoni li għamilt waqt il-programm tagħna l-ewwel qed nirringrazzjak illi aċċettajt l-istedina tagħna Matthaeus. Kifet fil-bidu, ħafna minna jagħmlu ħafna riżoluzzjonijiet biex inżommu forsi ma' dieta ma' ħaġa jew ma' oħra. Inti se tkellimna wkoll dwar il-pjan tal-ikel tagħna u x'hekk. Forsi ikun sew li kifet li inti nsejjaħlek bħala coach, kultant ikonna il xi ħadd li jgwidana għax waħedna ma naslux. U x'hekk. Sewwa, mela ara Veronika, huwa tajjeb illi ngħidu isma' fit-tali żmien ħanibda minn x'imkien. Iva, u tittamel naħseb target u? U tittamel target, tgħid minn dakinhar jiena ħaninsa il-kapitlu l-antik u ħanejt jiena pereżempju ħnaqbad naqra miegħek leqda ħdejja Veronika. Jiena Veronika l-ġdida u din Veronika l-ġdida beħsieba li tirranġa dik u tagħmel dik aħjar, eċetera, eċetera. Però ħantilqu minn hemm, ma nippretendux illi nibdlu kollox b'xum bum. Mela ma nistax jiena ngħid ara minn għada filgħodu ħanibda nikol differenti, nixrob iktar u nagħmel l-exercise u norqod minn sigħat minn flok erba' u naqta l-paroli u tibdel biċċa. Għax inkella nagħmlu balbuljata u wara ftit il-moħħ tant iħoss li biddilnilu ħafna fajt f'salt illi ħajixba' u 99% jaqta' anke qalbu. U terġa' tiġi back to square one. U terġa' tiġi back to square one għax tolli kollox. Din sibuha ħafna anke f'Jannar, Veronika. Ikun hemm min imur għall-estremitajiet illi jgħidlek pereżempju jiena ħanagħmel perjodu nixrob bil-kemm jiklu, jixrob ħaxix biss. Kollox pure u kollox u kemm ħadd sostniha. Vera forsi tibda tara illi l-miżin nieżel klif dawk li 4-5-6 kilos, imma kif qed tħossok? Hemm min jgħidli kolli btit norqod mas-6 ta' filgħaxija, bla saħħa, bin-nervi, bdejt biżmien anke nara li xahri qed jeħfief. M'għandix enerġija. Mela, onestament, mhijiex healthy one u mhijiex sostenibbli. Timmaġinak iż-żomma għal dejjem? Jiżgur li le. L-ewwel qed ngħidlek imnalla le, Veronika, għax inkella daw il-konsegwenzi li bdew jidhru ftit fil-bidu jibdew jiggravaw ma' żmien. Tajjeb, u kieku stess, kif qed tajt tajjeb inti. La oġġett ma tistax iżommu, aħjar mill-bidu tagħmel oġġett li tista' sommu għat-tul ta' żmien. Hawnhekk il-kollega tagħna tal-kafè ġie offrilek anke l-biskuttini. Huwa vera mhux ideali illi noqogħdu nieħdu l-biskuttini ta' kuljum jew inkella ftit u spisħa, però billi inti naf ħriġtu l-ħadd jew is-sibt filgħaxija. U ħadd xi pizza żgħira minn flok ħuta. U pereżempju ħadd xi żewġ ta' tsimbit il-ħadd mal-ikel, ma ġara xejn. Jekk fil-maġġoranza tal-ġimgħa qed tagħmel li għandek tagħmel. U tagħmel li għandek tagħmel mhux jiġifieri li tiċċaħħad minn kollox laqqas sa. Imma li tagħżel ikel minn flok ieħor. Ġifieri mhux li taqta' jew li tneħħi jew li titlef imma li tibdel. U dik hija importanti ħafna. Mela l-ewwel parir tiegħi ħajkun dan Veronika. Illi qabel xejn fejn jidħol pjan ta' ikel li tkellmu daqsxejn ma' nutritionist kwalifikati illi jistgħu jiggwidawhom naqra fuq xi x'nistgħu nieklu. Issa l-informazzjoni kulħadd jafa ta'. Però kulħadd għandu bżonni differenti. Eżatt, jien hekk nemmen ukoll għax l-ewwel nett il-ġisem mhuwiex ta' kulħadd l-istess. U mhux kulħadd għandu l-istess xogħol. Wieħed li jaħdem xogħol manwali għandu bżonn aktar ikel biex isostni l-ġismu biex ikun jista' jaħli dik l-enerġija. Wieħed li jmur jitrenja kuljum il-ġim u kull jagħmel xi ġirja ta' 10K u għandu bżonn aktar. Waħda li tkun fuq computer ġurnata sħiħa ma tagħmel eżerċizzi għandha bżonn ikel differenti. Jiġifieri naħseb minn persuna l-oħra dik number one. Inti skont ukoll il-fiżonomija tiegħek għaliex mhux kulħadd jiflaħ jixrob 3 litri ilma pereżempju. Jiġifieri dik tittenna. U qed tolqod kull darba l-musmar fuq rasu Veronika għas sempliċi raġuni illi peress li jiddependi mill-individwu, vantaġġ ieħor kbir tal-exercise huwa illi l-istess individwu jekk jibda jagħmel l-exercise, awtomatikament għandu bżonn aktar ikel. Ekku. Mela waħda mill-diffikultajiet ta' min jagħmel dieta biss ħansejħula hekk hija illi ħanfaħħa fuq issa. Jekk jiena ġurnata bil-qiegħda u rrid inneħħi xi naqra mix-xaħam jew piżejjed illi għandi, mela x'irrid nagħmel? Irrid innaqqas
mill-ikel illi niekol. U dik mhijiex eċitanti. La għal-bniedem, ġifieri la għal-moħħ u laqqas għal-ġisem. Għax jien ngħiduha, l-ikel huwa minnu fih xi ħaġa rilassanti u li tferħek. Eżatt. Għax inti għandna break, ħadd tieħu xi ħaġa mqar kafe u sandwich jew toast, jinżlulek għasel. Bla dubju. Ġifieri l-ikel huwa xi ħaġa pjaċevoli. Ekku. Imma nix niċċaħdu minna illi imma mbagħad laqqas għandna nieħduha illi tagħmlilna l-ħsara x'nieħdu over and above. Eżatt, Veronika, mela dak li kun ħajidħol crossroads jgħidulu, ġifieri ħajġi bejn ħaltejn. Isma' jiena rrid inneħħi x-xaħam, però fl-istess ħin dak l-ikel tant nieħu gost bih. Mela, is-soluzzjoni, jew ejja ħanejdu hekk it-triq tan-nofs hija li meta dak li jkun idaħħal l-eżerċizzju u hemm min jgħid li mixja biżejjed, mmur dawra bil-kelb tajjeb għall-moħħ. Iva. Mhux biżejjed għax-xaħam, ħankunu onesti. Eżatt. Min minna huwa kbir ħafna u fuq parir ta' tabib jew ta' fiżjoterapista jibda minn sempliċi mixja jew daqsxejn għawma ħafifa, tajjeb għax qed timxi mal-parir tal-professjonisti. Però għal-maġġoranza tagħna, illi forsi aħna maħniex dak li bl-Ingliż isejħulu morbidly obese, però forsi għandna xi piż żejjed ftit jew ħafna. Normalment l-aktar li jkun rekomandat, Veronika, huwa li nagħmlu exercises li ħadmu l-ġisem kollu. Ekku. U hawnhekk nirringrazzja reġija bdiet turina ħafna stampi differenti. Waħda mill-istampi kienet kemm importanti illi nkunu accountable. Accountable x'jaħbad. Accountable ifisser, Veronika, illi inti miftiema ma' xi ħadd. Jew ma' raġel, jew mal-ħabiba, jew ma' oħtok, jew inkella tant l-aħjar ma' professjonist. Illi mhux biss żammlek l-appuntament mela jgħidlek Veronika nhar it-tlieta fis-6:15 filgħaxija, ejja ħanagħmlu nofsija exercise. Session, tajjeb. Però apparti minn hekk, il-professjonist ikun anke preparalek x'se tagħmel bħala exercise. Għax ngħiduha kif inhi. Dik in-nofsija nista' jew jiena nqattaħħa kif qed ngħidu mixja bil-mod. Illi ħajkollha riżultat mod. Kemm ikun aħjar kieku dik in-nofsija tkun daqsxejn aktar intensiva biex naraw aktar riżultati malajr u riżultati aħjar. Fosthom, grazzi għall-ikel li qed nieklu. Ġifieri flok dak l-ikel ma jmur storjat, ġifieri jiżdied max-xaħam diġà għandna, dak l-ikel jintuża bħala enerġija. Jintuża wkoll biex isaħħilna dak li bil-Malti ngħidulu muskoli, bl-Ingliż magħruf bħala toning. Mela żvantaġġ ieħor ta' min jagħmel dieta waħedha huwa li jekk inti qed tinżel u speċjalment qed tinżel brata maġla, hemm ċans kbir li inti tiddendel u titpaħpaħ. B'konsekwenza dak li jkun jgħid li vera. Għax kont tidded barra, issa ġej is-sajf nibdew nikxfu xi daqsxejn dirajna u hekk mhux vera. Stess, preċiż. Dak li jgħidu li ħafna nies. Allura kemm importanti li bit-training mhux tal-li ma niddendlux, tal-li nissaħħu u nisbieħu u nkunu aktar maqudin. Hemm żmien li ngħid forsi ejja nieħu fuqi, jiena mhux ngħid kemm għandi żmien għandi 58. Ngħid u issa jiena għandi 58 ħanibda l-exercise issa pereżempju. Jiena ħobb nistaqsi mistoqsija hekk. Hawn nisa ta' 58 illi għadhom attivi, Veronika. Għax dija mistoqsija komuni ta' hemm min pereżempju jsaqsini imma jekk jiena ma joġobnix il-ħut, jew il-frott, jew il-ħaxix, nista' xorta nitlef il-pejs. U jien nistaqsijek. Taħseb li m'hawn xi ħadd fid-dinja li ma joġbux il-ħut u għandu figura sabiħa, jew ma joġbux il-ħaxix, jew ma jistax jikol il-frott? Normalment ir-risposta hija iva kategorika. Jiena nemmen fil-portions ukoll Matthaeus. Il-portions aħna l-Maltin sfortunatament ħafna minna iħobbu daqsxejn portions mhux ħażin. Iħobbu jiklu anke 3-course meal, forsi nibdew b'soppa, mbagħad it-tieni plat, mbagħad id-deżert. Ħadd tagħmilha kif qed inti darba il-ħadd jew issib tgħid toħroġ darba mal bżonn jużata. U tagħmilha. Imma tgħid għal kuljum arħan kif tkellem fuq jiena, imma kif qed ngħidlek għax kulħadd għandu imbagħad il-programm tiegħu. Jiena f'ħajti qatt m'għamil dieti. Sewwa, mhux hekk. Qatt m'għamil dieti. Imma jiena nħobb nikol ftit u spiss. Imma nikol healthy. Jiena ħafna ħaxix nħobbu nej, nħobb nikol ħafna ħaxix nej, jiġifieri. Sewwa. Tgħidlix isek Fenech imma nħobb. U soppop u hekk ma jonqsux imma ma nħobbx nagħmel dieti illi niċċaħħad ma' ħafna affarijiet. U wara l-ikel xi ħaġa żejra ħelwa imqar ċikulatina waħda jew nofs gallettina. Dik irrida. It-tajba qiegħda hawnhekk, Veronika. Mhux ħafna ftit. Prosit. U kulħadd għandu d-dieta tiegħu. Min anka mu qed jimxi ma nabda programm għandu dieta illi qed jimxi magħha, ġifieri fessaġġ il-kelma dieta ma tfissirx li għal min irid jonqos huwa x'jiena niekol, id-dieta tiegħi x'jiena niekol ta' kuljum. Issa, konna qed naqbdu daqsxejn mal-ikla tal-ħadd. Għalfejn qedlek kemm hija importanti. Hija importanti mentalment. Iva, ħafna vera. Illi inti ħadd break, inti ma tkunx qed tippreżenta l-programm 24 siegħa kuljum, Veronika, Alla ħares għax tiġġennen. Aħseb wara min, pereżempju, jkollu pjan ta' ikel u joqgħod jiżen sal-inqas gramma mit-tnejn filgħodu sal-ħadd bil-lejl. Kemm issir boring, kemm issir forsi anke frustranti
u dak xejn jwassal. Dak jwassal biex taqbiżlek Tieqaf. u tmur għall-estrem ieħor, tieqaf. tmur għall-ħajja l-antika. Eżatt. Mela x'l-aħjar li nagħmlu? Ħanamlu bidliet żgħar. Qed nikol illum jekk imqar jiena ndaħħal nofsija exercise 3 darbit fil-ġimgħa, bidla waħda qed insemmi, daħħalna l-exercise. Dak diġà ħad tkun qed tagħmel pasta ġgant il qudiem. Vera. Għax jagħmel l-exercise ukoll Veronika. Qisu jħalli impatt fuq l-affarijiet kollha l-oħra. Mela pereżempju, min jagħmel l-exercise huwa ippruvat li jorqod aħjar u jqum aħjar. Jekk irqad taħjar u qom U fiex taħjar. l-aħjar inti tagħmlu l-exercise? Hemm differenza bejn filgħodu jew flaxxa, skużani Laqqa xejn mistoqsija eċċellenti. Mela, number 1, l-aktar ħin li jkun komdu għalik. Però jekk għandek il-lussu li tażel il-ħin inti, għal diversi raġunijiet qed isibu l-ewwel ħaġa filgħodu huwa l-aħjar ħin. Ħanibdew bl-ċertu affarijiet, ma tiltaqax ma' traffic, ma jkunx hemm problema ta' parking. Illi inti waqt li forsi ħadd ieħor għadu rieqed, forsi anke tal-familja, inti stajt għall-kwiet tiffoka fuq li qed tagħmel mhux il-mobile idoq u ġara hekk u ġara hekk u traffic u ġen, imma qed tagħmel li għandek tagħmel għall-kwiet. Mela dak huma fost iktar 3 raġunijiet. Hemm raġunijiet oħra illi idealment Veronika, peress li bl-exercise anke nikrew ċertu stress. Mhux stress bħal meta jkollok problema però xorta huwa stress fuq il-ġisem, dak isejbu l-aħjar isir filgħodu. Ħalli inti mhux matul il-lejl meta kważi wasad biex torqod terġa' tistimula dan l-istress, għax jista' jtelfek anke mill-irqad. Għal daqstant iktar milli ħa nipproponi dak li jkun jagħmel riżoluzzjoni, ħa nipproponi li jagħmel bidla waħda. Bidla waħda mqar, mhux kull ġimgħa jista' anke tkun kull xahar, għax dik naqra bidla waħda tista' tħalli effett kbir fuq l-affarijiet kollha l-oħra. Biex insemmilek oħra min jorqod tajjeb u jqum tajjeb hemm tendenza kbira illi l-għada ma jitħanżirx. Ma nafx għaġratlek imma jiena meta kont żgħir u kont noħroġ fil-weekend u nieħu dak id-drink mhux wieħed jew tnejn żejjed tajjeb. L-għada nkun laqqasna fejn qiegħed bil-ġuħ, bil-nervi, bil-laġġ taħli ġurnata. Waqt illi jekk ġismek straħ biżejjed, l-għada mhux ħajkollu dik il-kilba biex jiffanga u jistrieħ fl-ikel. Jina kif qed inti tajjeb illi niklu tajjeb u nagħmlu l-eżerċizzju tajjeb, però il-ġisem kif qed inti naħseb l-aktar ħaġa li għandu bżonn huwa il-mistrieħ. Il-mistrieħ huwa importanti ħafna jgħidulek min jiena ma nistax nifhimha di. Jgħidulek kien 4 sigħat biżejjed irqad, imma jekk ikunu mdorri jekk mhux ħadd biddilhom ċertu. Però jiena ħanejtek, jiena jekk ma norqodx 7 sigħat ma niġix ftijaj. Inħossni kif qed inti l-ġurnata moħħlija, ma tkunx b'saħħtek, ma tkunx tista' tikkonċentra, ma tistax tagħmel l-affarijiet li tagħmel is-soltu malajr, għax nibqa' jiena, ġifieri mhux kulħadd għandu bżonn 7 sigħat, imma naħseb il-maġġoranza l-bniedem dik meta niċċarġjaw il-mobile aħna sakemm jitla' 100%. Jiena naħseb dik iċ-charge il-bniedem ta' mistrieħ għandu bżonn nasew. Naqbel miegħek. U l-ironija qiegħda hawnhekk, meta inti tkun għajjiena mentalment, it-tendenza hija ħanistrieħ ħanintefa' pereżempju fis-sodda kmieni llum. Qed isibu ċar Veronika, illi jekk inti għajjiena mentalment, l-aħjar illi taħdem fiżikament. Mela biex inti sserraħ moħħok, għandek bżonn niċċaqlaq ġismek. Ma nafx aġratlek, pereżempju jkollok problema u tkun qiegħda bil-qiegħda tiffoka fuqha, malli tqum minn hemm u tajtari ħammur jien naf niċċaqlaq naqra, dik l-istess problema ħadd inħass ħafna inqas. U da sempliċiment għax għamilt 4 passi. Aħseb wara tmur tiżvoga u tistrieħ bl-exercise. Ekku. Jiġifieri biex nagħlqu din ir-rokna qegħdin ngħidu lit-telespettaturi kemm huwa importanti ħafna issa beda Jannar, beda frar, ħajibda Marzu, m'hemmx żmien. Inkunu daqsxejn iddixxiplinati ftit ma' nafutna naturalment jien hekk nemmen fejn hemm ir-regoli, hemm il-ħajja aktar il-wita, aktar ikun hemm il-wita fejn hemm ir-regoli f'ħajtek. Allura nippruvaw nagħmlu daqsxejn regoli illi kif qed inti m'hemmx għalfejn jkunu daqshekk ebsin illi kif qed tgħid inti jkunu li jdejquna u mbagħad wara ftit naqtgħu qalbna. Allura nagħmlu xi ħaġa żgħira ma jimpurtax jekk issa Jannar għadda, nibdew minn frar tibżgħux. U kif qed tgħid inti ma nibdew darba fil-ġimgħa, għal dik id-darba fil-ġimgħa jaf tieħu pjaċir u l-ġimgħa l-oħra tagħmel darbtejn. Jiġifieri minn hemm iridu nibdew b'affarijiet żgħar illi waslu kemm jista' jkun kif qed tgħid inti l-exercise huwa importanti għaliex anke l-ġisem kollu għandna bżonn anke għall-għadam speċjalment tal-età tiegħi insaħħu l-għadam ħabba l-menopawsa u jagħmlilna ħafna aktar ġid. U m'hemmx età u m'hemmx għax ngħidu għax issa laqt iż-żmien u għax għadni żgħira u għax għadni importanti illi ġisimna kollu kemm jista' jkun inħadmuh ħalli moħħna jkun aktar ċar u naturalment nagħmlu ħajjitna aktar faċli. U biex nagħlaq jiena wkoll l-ironija qiegħda hawnhekk, Veronika, inti semmejt iż-żmien. Persuna ta' 15-il sena
u ta' 51, min minnhom taħseb l-aktar li għandu bżonn l-eżerċizzju? Naħseb ta' 15 għax għaddu kien għadu għati forma. Le, fil-verità, il-persona ta' 15 minn kellek tagħmel l-exercise ħatara l-ġejt, iktar ħatara l-ġejt dik il-persona li għandha 51. Għaliex? Għax iktar ma nikbru, aktar b'mod naturali ġisimna sejjer lura. Għal daqstant irridu nerġgħu intuħ dik il-ħajja. Bl-Ingliż jgħidu anti-aging, eżatt. Illi dawk is-sintomi li nibdew nesperjenzaw għax aħna qegħdin nikbru, nerġgħu nibdew nirriversjawhom, nerġgħu nibdew noħduhom lura fi żmien. Għal daqstant qatt mutart, anzi, aktar mutart, aktar għandek bżonnu. Għax fostom per eżempju ma nibqawx daqshekk flessibbli. Inti semmejt il-menopawza. Hemm min jibda anka jesperjenza affarijiet bħal thyroid issues. Hemm min jibda jsofri minn hormoni li jibdew jinbidlu. Mela aktar ma nikbru, aktar għandna bżonn l-exercise. U fil-fatt illum enfasizzajt speċjalment fuq l-exercise Veronika. Għas sempliċi raġuni li kif semmejt inti, l-exercise ġenna iħossuna tajjeb u happy. Mela jekk nibdew bidla waħda li ġenna ħossuna tajjeb u happy, l-affarijiet l-oħra jkunu eħfef ukoll. Nirringrazzjak, ħadd gost ħafna nitkellem hekk Matthaeus, aħna nawgurawlek u nisperaw li nerġgħu nistidnuk għal programm ieħor Kalamita sa dan it-tant ħamorru għal reklami mbagħad ukoll għal news għal ġebra ta' ħabarijiet fil-qosor. Ibqgħu magħna.